Tħabbret il-mewt tal-eks diplomatiku Malti Joe Cassar. Joe Cassar serva bħala l-ambaxxatur ta' pajjiżna f'diversi pajjiżi għal snin twal, rappreżentant Malti permanenti għal Nazzjonijiet Uniti f'Ġinevra bejn l-1991 u l-1993 u fi New York bejn l-1993 u l-1996 u ambaxxatur fl-Italja bejn l-1999 u l-2002. Serva wkoll bħala ambaxxatur Malti għal-Ċina u għal-Libja. Ta' wkoll kontribut politiku kbir kif bejn l-1985 u l-1991 serva bħala direttur editorjali tal-Independence Press, kif ukoll President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista bejn l-1988 u l-1991. Fil-qasam tal-edukazzjoni Cassar kien magħruf bħala edukatur mill-aqwa, b'dottorat fix-xjenza politika mill-Università Kattolika ta' Milan, fejn speċjalizza fir-relazzjonijiet internazzjonali u għallem fis-St. John's University ta' New York bil-1997 u l-1999. Huwa kien ukoll kittieb u kien l-awtur tal-ktieb Ghanzi and Malta's Break with Gaddafi, b'riflessjonijiet dwar il-qagħda fil-Libja wara l-waqa' tar-reġim ta' Gaddafi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fuq il-medja soċjali wkoll sellem lil Joe Cassar u fissru bħala wieħed mill-aktar nies bravi li qatt ipproduċa pajjiżna u eroj nazzjonali. Fost dawk li ħadmu mill-qrib miegħu l-eks Ministru Luis Galea. Joe Cassar huwa bniedem ta' valuri kbar, konsistenti. Bniedem li kien kapaċi jagħmel kritika fil-fond imma li ma jweġġax meta jagħmel għad il-kritika. U kien persuna ta' tolleranza kbira illi jista' jitħaddet ma' kulħadd u minu jaħseb x'jaħseb ġej minn fejn ġej. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija sellem il-memorja ta' Joe Cassar u ddeskrivih bħala diplomatiku espert li serva f'diversi karigi.